Ottubru huwa x-xahar ta' Tikka Banda. L-isem tal-banda beda bħala ċajta bejn erba' ħbieb fis-26 ta' Ottubru 2013. Minn dakinhar, il-fundaturi oriġinali naqdu ma' aktar membri tal-banda li dik li hi llum ħolma li saret realtà. Fil-jum tal-ħolqien ta' din il-banda saret ċelebrazzjoni taħt l-isem ta' Tektika Kapitali, proġett tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta, prodotta minn Tikka Banda li kienet spettanklu għal bosta madwar il-Belt Valletta. Tek Nota huwa grupp żagħżugħ fiħdan il-grupp mużikali Tikka Banda u konna sottomettejna proposal biex inkunu parti mill-programm tal-Valletta Culture Agency bl-isem ta' Music City. Il-proposta tagħna ntażlet dana il-proġett kien jikkonsisti f'diversi workshops li bdew f'Awwissu, team building games biex inkunu nafu iktar il-xulxin u finalment kienu il-general rehearsals għal dawna it-tlet performances li tellajna llum ġewwa l-Belt. Siltiet osra fi Pjazza Tritoni quddiem il-qorti u fil-barrakka ta' fuq. Il-mużika kienet maqsuma f'żewġ partijiet b'riperkussjoni interattiva mal-pubbliku u mużika minn kompożituri Beltin sa mis-sena 1900, però adattati għal formazzjoni żagħżugħa li tifforma parti minn din il-banda.